forsi kontu għat tistennew li ġej messaġġ minn River of Love. Il-service beda fit-8 imma kellna tifħir, profesija, kelma mill-mulej tiġġa friska u dan ħakun il-messaġġ il-qalba tal-messaġġ lejla għal-poplu kollu tal-mulej daw kollha li qed isegwu madwar Malta u Għawdex. And I also want to greet quickly all our brothers and sisters and our other ministries in Uganda, Kenya, Pakistan. We greet you, we bless you. And we will be here tomorrow morning as well again next year. And with another message for the new year. Hallelujah. So God bless you. Let us just pray quickly. Nitolbu fl-imkien. Misi għaddis nitolbu ringrazzjawk ta' dan is-servizz kellem inti mill-poplu tiegħek mur għaddis u kompli bni l-Knisja tiegħek u s-saltna tiegħek. Spiritu Santu huwa verenti u għamel li dil-kelma tinfdilna qalbna u tkompli tippreparana għal sena ġdida, għal staġun ġdid biex ismek jiġi glorifikat f'isem Ġesu Kristu. Amen. Qabel ma nibda l-messaġġ, peress li huwa service li aħna ngħidulu aħna ġeneralment service ta' ringrazzjament, għandna xi hawnhekk xi jaħwa li ħajatu xhieda u testimonjanza ta' x'għamel magħhom il-mulej, x'kellhom jew x'ma kellhomx jew minn xi xfiqu jew mulej fejjaqhom 50 minuti. Brother Victor, ejdenna x'għamel miegħek il-mulej. Raymond, le, Victor Liħor, sorry. Raymond, brother Raymond, x'għamel miegħek il-mulej, x'kellek u x'għamel miegħek il-mulej? Għalli l-waħda, brother? Ok, tkellem sieni. Kelli ideja tuġani bl-altriti u tant kont inkun muġuħ li mort l-isptar u rani għalli ħajkolli noperak. Għalli ma biex noperak għalli ritna mlek xaħadita u norbotilek ma ċaqla iġik. Lallu. Għatlu ma għet muġuħ għatlu namluwa. Għatlu meta għalli nibata għalik iktar tard. All right. U bata għalli għal priop biex immur u dak dik il-ġimma stess konti jetaw u xi jumej wara kelli mmur għal priop u l-pastor qal min għandu xi uġieħ. Issa diqas kont nagħlqhom nagħmel il-ponnik. Nejli huma kont nagħmel ponni ma nasalek u nibqisni hekk ma nafasix. Kemm di u kemm di. U qal min għandu xi altrite f'idejh u ġieħ qal ħajitla u dak il-ħin ma nafx min kien hemm ħdejtlu il-laħwa. Telaq. Pero mbagħad xorta morta għal priop l-isptar għalli issa għalli nibgħatu għall-operazzjoni tlu ma stent turid inkellem il-professur qabel għalli issa għalli meta dak għalli ejja għalli jibgħat għalik u kellmu. Għaddiet xi ġimgħa mhux mibgħat għal ċempil għalli isma' għalli ġimgħa d-dieħla inżel ħan operawk qedlu lieta. Għalli għetlu għax għaddiet li. Għalli għaddiet lek, għalli ma ħatitlef l-appuntament, għetlu allura. Alleluja. Għetlu grazzi mulej, għetlu għaddiet li. Gloria għal Ġesu. Wow. Jiġifieri l-uġieħ kien ikun kbir bada kien ikollok ħafna. Kien ikollok. Ejwa, kont inkun muġuħ u l-pond u kien għamil naqa' xogħol, kif nagħmel naqa' xogħol. Ma kontx talaq għajdejk. Kisa tigronġek, tiġijek. U r-riżultat mill-lat mediku kellha joperak u daħħal ħadet fidejk. Ejwa, għalli ħanorbot lokaw bil-ħadid. Mamma mia. Għalli u maċċala ixek. Mamma mia. Jien kont kelli faxxa, ninfaxxa idejja. Ġili nilbisa meta nagħmel ċertu xogħol, għandha ħadida. Wow, I see. Biex ma tiċċaqlax ħafnik, għas-support. Meta nagħmel xi xogħol. U issa l-ġieħ tollox. Imma l-bqija le anke għax-xogħol meta mmur, qabel kont nilbisha kuljum. M'għadniex. M'għandekx għalfej, pratikament. M'għandix għalfej, le. Għax il-mulej fejqek. Grazzi mulej. Grazzi Ġesu, nagħtu glorja għall-mulej. Brother Mario. Glorja għall-mulej. L-aħwa, fiqt minn ħafna affarijiet jien dis-sena, inkredibbli. Mal-temp il-ħin kollu, imma ma waqafx qatt nemmen li Ġesu qiegħed fid-dajsa. Rieqed, laqqas Alla sovran jaf li ġej kontrik il-maltemp u jaddik minnu u xi ħaġa titgħallem u tallimt ħafna dis-sena. Il-ferħ tal-mulej u s-saħħa tiegħi. Amen. U l-aħwa, meta il-passa għallint għandek testimonjanza għaskot nafsa ngħid, imma hemm miktub f'Apokalissi 12 vers 11. Huma ħarġu rebbieħa fuq ix-xitan permezz tad-dem tal-ħaruf u bis-saħħa tal-kelma li xedu. Kif tista ma ikollok ċans li tmeku naqra l-għadu tagħna u ma toħodix? Ħammeku. Amen. Fissem Ġesu Kristu. Amen. F'Jannar bdejna bl-imbirka COVID. U kont ħażin ħafna. Jien għalija ma kontx ħażin għax kont jien u rieqet il-kollu ma li torqod 5 tim sħaħ ma tqumx.
kont viġin il-mewt. Kont insofri dak iż-żmien mill-lażma u fi minnhom il-mulej staqsejtu għatlu mulej int qiegħed miegħu. U tani żewġ vrus actually tlieta. Wieħed ma nitilqek qatt. Qatt. U dak il-ħin ix-xitan it-tantani qalli qum minn hemm raġel ta' fidi. Basta għandek il-fidi, qum minn hemm u imxi. U erġajt għatlu mulej inta u qiegħdu. U qalli mur l-ewwel Pietru 5, 8 u 9 u jien bdejt naqra. Kunu meqjusa u għassu, l-għadu ta'kom ix-xitan qisu l-jun jgħajjat, u għatlu din mhux kulħadd jafa jien, kull Kristjan jafa di. Għalli kompli jara. Iduru fittex il-minza jibla. Ifqulu sħaħ fil-fidi, emmi. U din pa speċi rajta kemm il-dak kif jgħid il-pass, rajta kemm il-dakinhar qabżet. Intom tafu li ħudkom imxerdin mad-dinja qegħdin jaqsmu magħkom l-istess batijiet tagħkom. Wow, mhux waħdi qiegħed mela jien u bil-fidi sana libadi. U minna kont qed naħseb fuq Rumani 8:28. U dejjem fuq qalbi għax jiġri f'ħajjitna bħala Kristjani aħna nafu li skont il-kelma Alla ma dawk li jħobbuh u Ġessu jien inħobbok. U għaw ħafna li jħobbuk mulej. Ma dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu f'kollox jaħdem id fit għal ġid tagħhom. F'kollox ta' mhux fit-tajjeb biss, f'kollox, anke jekk tiġi battalja kontrik qed jaħdem. U niftakar ħassejtni tant tajjeb għax dawk il-5 ma kil xejn. Bdejt inħossni b'saħħti, fis-sodda riqet u nqum u qed inħossni tajjeb, u nerġa' mur norqod, inħossni tajjeb. U meta d tal-Covid reġa' bdejt nikol normali u l-pis reġa' tiela daf f'5 inqas 4 kilos. U ħafna minnkom hawn li tafuni fil-bidu tas-sena kien fini tifel. Kont wasalt sa 96 kilos jien, illum il-ġurnata qiegħed 70. U xorta baqa' tifel. Amen, u tifel, ommi t-tifel kien tajli. U għatlu mulej, ma di tas-sawm li inti għattinna tas-sawm, inti ma t-tinnix jekk insumu, għattinna ma tansumu. Għatħani provana, fil-mara kella kelma minnant Bishop Stevens, fuq is-sawm, u bdiet tiffollowja, u jien dak iż-żmien kont I was used to make fun, imma dik fil-Covid ma ġrala xejn, dik bil-weights, għandha l-Covid u tilab bil-weights u jien hemmhekk riqet. U bdiet tagħmel il-spiritual warfare u tiddikjara fuqi u tiġġib li l-Ġewżilem ħdejja tkanta u dawn. U qed nisma' ma riqet, riqet. U għad ħanipprova jien ukoll. It's amazing l-aħwa illi mill-lażma fiq totalment 24 sena nieħu l-puffers, nieħu l-pinnoli prednisolone puffers, tamnieħri, minn kollox. Fiqt minna meta bdejt innaqqas mill-ikel, ikel ħafna ikel u valenu, guys. Vera. Glatini mhix ċajta ta' mhix ċajta. U l-mulej għallek mux jekk is-sum meta s-sum, il-Kristjan hemm bżonn li jsum. U vera s-sum spiritualment, imma titsumax b'saħħtek, tiġi amazing di xoħroġ minna di. U jien qatt ma kont nifhimha di kif jista' jkun, mela bla ikel sa tgħix. Fiqt ukoll kont immur għand psychology għaw dat tal-messaġġi, f'kull xahar kont intih €35, minn 28 daf tifti tagħmilha 35. Meta bdejt is-sawm kull jum mort u għatlu minn tix tweġġani ta' għalli ma nistax insib inflammation. Tiskanta, sparriċċat l-inflammation. It-tini darba li mor, reġgħet mor xar wara, reġa' għatlu minn tix u jafas xi ħaġa ta' u jidħol bil-minkep u jafas u jipprova jsib xi u ma jsib xi. Għalli għatlu daqshekk ġejta u jien ta'. Alleluja. Daqshekk ma mhux. Grazzi mulej. Kont allerġiku għal-metall, ma stajx nilbes metall. I used to break out. Tela ukoll. Ma jista' jkun li daw l-affarijiet mhumiex Alla tinebbaħna biex inkunu iktar ta' għax vera jfej, ma jien qatt matlu fejjaqni mulej, għad irid inkun naf x'in nagħmel ħażin, u rini x'in nagħmel ħażin. Amen. U l-mulej glorjuż sallum stess, battalja waħda wara l-oħra, ma rridx jitlaqna, kollu xejn ma ġisew illum, imma neqpa nfaħħar il-mulej, u ħadd u xejn mhux se joħod lil ferħ tal-mulej u s-saħħa tiegħi. U f'isem Ġesu Kristu, kulħadd u l-aħwa it-talb
It-talb meta jkollkom xi ħaġa ikkuntattjaw il xi ħadd. Ikkuntattjaw grazzi għal daw kollha li jitolbu meta nikkuntattja fil-grupp nidħol fil-grupp u ngħidulhom għandi hekk. Sa jumejn ilu jien kont kelli riefnu. Issa jien qatt ma jkolli rieħ. Griż Mejja da mu juġaw nisa tgħidha. Fejn soltu kont nagħmel ġimgħa. U jinżilli fil-pulmun u kont nispiċċa b'chest infection, blazma, xejn, satej u telaq kollox. Glorja l-mulej. U l-bira għajjien imma għattilhom jitolbu għalija u ċert li talbu għalija għal tinstaqsini kif jien, allura għandu ngħid li talbu għalija. U tsafil dal-għodu qomt. Thank you, Jesus. Amen. Morġirja. Glorja l-mulej. Halleluja. Ġesu Kristu għahaj. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. Huwa morru hemm malaj? L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. Skrittura li pjuttost hija popolari maħna naħseb. Vers 18 isimgħu xi tajt. Iż-żuħħajr għatu ringrazzjament, irringrazzjaw lil Alla f'kollox. Dan hu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. X'inhi di? Sena ftit, aħna llum għandna service ta' Thanksgiving, ta' ringrazzjament. Għaddejna s-sena, il-mulej għamel ħafna maħna, rajna mijiet ta' nies jagħtu ħajthom il-Kristu, rajna bosta jitamdu, rajna bosta jinħelsu mix-xitan, rajna bosta nies ifiqu, halleluja. U illum għaddejna minn problemi, għaddejna minn challenges, għaddejna minn sfidi, għaddejna minn persekuzzjoni, attakki, gideb u minn kollox bħalma ħafna minnkom tafu. Imma llum idinaw bil-grazzja tal-mulej. Halleluja. Għax il-mulej huwa fidil, huwa mimli grazzja ħnina u tjubija u li l-poplu tiegħu ma jħallihomx jiġu marqa għax l-ebda arma msawra kontra tiegħek ma tirnexxi. Tista' tiġi l-arma tista' tifforma kontra tiegħek imma ma tirnexxix fis-sem Ġesu Kristu. U għalhekk aħna x-xogħol tagħna xi jrid il-mulej minn għandi. Jina u mux l-ewwel darba li nsib il-xaħad, brother, sister, sew Malta u sew barra Malta, jgħidu li nixtieq nkun naf x'inhi rrieda tal-għalija. Għaw xi ħaġa li saqsija di għal-ħajtek. Lord, Pastor, I want to find out what God wants from me. Nixtieq nkun naf x'iri Alla minn għandi. Ġieli saqsejtu għadli li l-ek nifsek. X'iri Alla minn għandek. Ara ġejja. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 18. Iż-żuħajr għati ringrazzjament kontinwament bla waqfin lill-Alla f'kollox għax dan huwa li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Halleluja! Shout halleluja! Amen, il-bnidem talla wieħed mill-affarijiet li inti turi li mimli bil-mulej, wieħed mill-affarijiet li turi li inti vera mimli balla, one of the things that should show that you are truly filled with God is your attitude of gratitude. Hija l-attitudni ta' ringrazzjament. Il-bniedem li gerger huwa bniedem li huwa għami. Huwa bniedem li nesa xamel miegħek il-mulej. Illum għawtnej testimonjanza. Letteralment, grazzi mulej ta' daw testimonjanzi. Halleluja. Ta' Raymond, Viktor mbagħad jiġi darboħra. Halleluja. Li kellu problemi fir-rist li tant kienet serja li ma setax jaħdem li t-tobba l-unika ħaġa li setgħu jafrulu jaqsmulu jdejq idaħlulu ħadida. U jgħix bijaw xorta ma jistax jimexxija. U grazzi mu Ġesu opera fih, u l-lum għandu bżonna, u l-ġiħ tal-aqlu, u jista' jaħdem u jgħix ħajja normali. U għanna dan brother, li għadna kif smajna li l-mulej ħelsu minn turrun pakket ta' mart. Imma waħda mill-ekbar li għaġbitni hija l-azma, għax l-azma mhix ħaġa li tfiq minna. Jekk ma jkunx Alla. Amen. Allura daw iż-żewġ aħwa, daw it-testimonjanzi li smajna, huma xhieda li aħna naduraw Kristu ħaj. Aħna naduraw Kristu ħaj. Isimgħuni, Maltin u għaxin. Ġesu ta' River of Love huwa ħaj. Ġesu ta' River of Love għadu jfejjaq. Ġesu ta' River of Love għadu jagħmel il-mirakli. Ġesu ta' River of Love għadu jeħles in-nies minn saħta minn mamulu mid-demonji. Dak huwa Ġesu Kristu li aħna naduraw u nqimu u nsejħulu Rew Sultan. Halleluja! Amen. Jiddispjaċini għal dawk l-aħwa li jmorru
komunitajiet għaqdiet jew knejjes fejn il-leaders jgħidulhom Alla m'għadux ifejjaq. Għal mirakli spiċċaw. Ejjew River of Love għadhom għaddejjin hawnhekk. Halleluja, amen. Gloria għal mulej. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Mela x'inhi hija r-rida tal-mulej? Jekk inti ma tkunx taf x'għandek taqbad tagħmel, sib xi ħaġa li ħassib żgur biex tirringrazzja l-mulej. Bis-se qed ngħidilkom. Ħanejlilkom il-moment li inti qalbek tibda timtela b'ringrazzjament u tfaħru, imma ta' xi xir tingrazzja il-fatt li inti ħaj. Hello. Kemm minnkom salvati, għandkom is-salvazzjoni tafhom li intom serjen l-infern għax Alla salva lek ħajti. Fuq dik biss. Kull sekonda titejlu grazzi mulej! Jekk ma jfejqekx darba oħra, jekk ma darax miraklu ieħor, jekk ma jkollokx biċċa xilbes iktar ħwejjeġ fuq ġismek, imma taf li issa ismek huwa miktub fil-ktieb tal-ħajja li Alla jafek bismek, isejjaħlek ibni u binti, u taf li inti sejjer fil-ġenna għal-mulej u l-anġelu għaddis inkolat jew għall-eternità u l-infern mu ħajmissek qatt lilek għandek laqqas biss tieqaf tirringrazzja. Halleluja! Amen! Aħna msejħini biex nkunu poplu ta' ringrazzjament. Għalhekk fil-mulej joħodha serja u juħu għalih, joffendi ruħu, taf li Alla juħu għalih? Taf li Alla juħu għalih? Żgur juħu għalih, Alla juħu għalih, joffendi ruħu. Mela ma tafux kien jiġi b'nikket it-testament il-qadin, speċjalment u anke fit-testament il-ġdid għax tgħidlek biex ma niktux Ispirtu Santu f'Efesin kapitlu 4. U tgħidlek biex kif ma tniktux. Tniktux u kompli ringrazzjah. Imma fit-testament għadim tant kienu jiniktuh il-Alla u anke salum il-ġurnata bosta Maltin u Għawċin u anke dawk li jmorru komunitajiet knejjes u whatever. Xorta jiniktuh għax m'għandhomx attitudni ta' gratitudni. Amen. Skont l-attitudni tiegħek, daqshekk ħatkun l-altitudni tiegħek. Your attitude will determine your altitude. Kemm int kapaċi tirringrazzja l-Alla jiddependi kemm int ħatikber, ħatola u ħajkollok suċċess fil-ħajja tiegħek. 100%. 100%. Jiena u inti għandna nkunu l-iktar nies grati fid-dinja. Bis-sejt ngħidilkom aħwa. Mhux għax preaching sabiħa, ma bis-sejt Alla jammar fik. Alla jsejjaħlek għażiż ibni u binti. Taf li Alla m'għadux iżomm dnub wieħed kontra tiegħek. Laqqas wieħed. It-tieni Korintin kapitlu 5 vers 27. Alla llum m'għadux iżomm il-kontijiet tagħna iktar kontra tagħna. Zero. M'għadux iżomm dnub wieħed. Inti żommu ma mhux Alla. Jew il-mara. Jew ir-raġel għal dawk li għandkom ovvjament, il-kontra. Imma Alla ma jżommx kont ta' dnubiedek. Għalhekk il-kundanna meta tiġi kundannat ma tafu li aħna ma ħanġi kundannati fi Kristu Ġesu iktar. Ir-Romani 8 vers 1. M'hemmx iktar kundanna għal dawk kollha li huma fi Kristu Ġesu. Għaliex għax Alla m'għadux iżomm iktar dnubietna. Daqshekk ħassarhom eradikom u ma jaħsibx fuqhom. Amen aħwa? Alleluja. Imma din jiena u inti għal meta xi darba tibda tistaqsi x'għandi nagħmel, ħanibda nirringrazzja l-Mulej. Bis-seta. Anka fil-ktieb tas-Salmi x'tgħidlek tgħidlu idħlu fil-bibien tal-Mulej biex b'ringrazzjament. Għażiż aħwa bosta knejjes Malta u għawdex madwar id-dinja, il-knejjes ta' kull denominazzjoni, inti tidħol ħajn nagħmluha letterali. Minn dak il-bib ta' marra, tidħol tirringrazzja l-Mulej u tibda tgerger. Ara hawnhekk da siġġu kif jgħid, ara l-portieri kif qegħdin, ara llum kemm hawn dlam, ara llum kemm qed jgħajjad. Uj. Inti msejjaħ biex tidħol fid-dar tal-Alla ħa nagħmlu għad-dar di bħalissa, għalkemm id-dar ukoll hija di. U int suppost inti għandek ċertu għandek intolleranza divina lejn it-gergir fil-ħajja tiegħek. U xi 4 ġiel qalu amen.
L-oħrajn ma qalux għax inkella jkollok terġa' tgerger. Għax ħafna rġieli gergru għax il-mara tgerger. Sewwa. Imma dak ovvjament mhux in-nisa ta' River of Love, in-nisa ta' River of Love kollha mimlija gratitudni u jfaħru jingrazzjaw il-mulej. Amen? Halleluja! Għafolja anka l-irġiel, imma eża saħwa, ejja nkunu poplu mhux biss għas-service tal-aħħar tas-sena u tajjeb tal-li niddedikaw service għal ringrazzjament biss, imma taf li kull darba li nagħmlu l-mejda tal-mulej, illum ħanitqarblu. Min jaf għaliex, insomma min jaf għaliex, nistgħu nassumu għaliex mill-iskrittura. Il-mejda tal-mulej, il-kattolċi, il-mejda tal-mulej tqarbin jgħidula Ewkaristija. Għall-eżis kattolċi forsi li ma kontux tafu, il-kelma Ewkaristija tfisser ringrazzjament. U x'insibu ħafna kattolċi, però mhux kattolċi biss, evanġeliċi, protestanti, minn kulħadd, minn kull ġens, minn kull kamp. Nies igergru. Anka jersqu lejt qarbin igergru. Eża saħwa, huwa ta' stmellija u ta' diqa għal Alla. Immaġna, meta tant tagħmel għalina l-mulej, u aħna minflok nirringrazzjaw naraw fiex ħan nirringrazzja lill-mulej ingerger. Bis-serjetà ngħidilkom. Infatti, ħanilkom aħwa. Ir-ringrazzjament, attitudni ta' ringrazzjament hija dak li tippożizzjonak għal mirakli. I'm telling you the truth. An attitude of thanksgiving positions you for your miracle. Kemm hawn minnkom tixtiequ l-fejqan malajr? Ma tanċaw. Alright, mela ħajdum, mela ħoduh f'bejftit. Ma tidduħx malajr, jgħid ħadd ma alla idea. Kemm hawn minnkom ikolkom bżonn fejqan tidduħ malajr? Ara, għamu f'daħħar. Silent night. Holy. Mela, taf li inti, meta inti titlob xi ħaġa mill-mulej li huwa wedek li jtik jekk titolbu fis-smu, però aħna nafu li sakemm titlob u temmen irċivejt, sakemm tara u jimmanifesta, ħafna drabi jkun hemm proċess. Il-mixja tal-fidi. Sewwa? Jekk inti dik il-mixja li tagħmilha maratona, od gerger. Jekk inti dik il-mixja tagħmilha sprint, ringrazzja Alla. Għaliex il-proċess tal-miraklu jiqsar fi żmien meta tirringrazzja lil Alla. Għaliex taħseb il-Alla jgħidlek men int emmen li rċevejt u rringrazzjah qabel ma tara. X'jagħmlu ħafna Kristjani? Jitolbu. Ftit xi wħud minnhom jemmnu li jirċievu, imma sakemm jirċievu tgħix kemm igergru għaliex għadu ma ġiex. Għaliex x'qed jistenna Alla? Inta rajt jew biżi jew. Ma tafx jiena meġuħ ejwed. X'inhi? Sedat kienet itsija l-kuġina u nanna. Jew tliet tal-lum f'daqqa. X'inhi? Irringrazzja lil Alla. Taf li inti ġili għatta bl-Ingliżi minni ma ngħidilkom, if you grumble, you stumble. If you grumble, you stumble. Actually, you know what stumbling means in the Bible, right? Stumbling means you sin. Many stumble in many ways. Ġagbu, kapitlu 3. Ta' fiex fil-sinu. Kif? Igergru. Għaliex igergru? Għax m'għandhomx attitudni ta' ringrazzjament. Għax minn flok jirringrazzjaw lill-Alla li t-tazza għal-menu hija nofsa mimlija. Le, ingerger għax hija nofsa vojta. Tifhem? So, aħna mhux għax aħna pożittivi, għalkemm għandna nkunu pożittivi, għax aħna poplu ta' fidi. Għax aħna poplu tal-Alla. Amen? Grazzi mulej. Ħannu rikom żew skritturi għalkemm tafu bosta tiġa kwotajtkom Salmi sewwa 100 fejtejlek idħol fil-btieħ tal-mulej u mibin tal-mulej b'ringrazzjament u b'qalb ta' tifħir. Amen? Hekk tgħid, enter his gates with thanksgiving. L-Amerika għandhom holiday għal Thanksgiving, jgħidu la Thanksgiving holiday. Amen? Il-Kristjani għandhom holiday ukoll kuljum. L-Amerika jiċċelebraw darba fis-sena.
Int għandek tiċċelebra kull jum, kif tqum, grazzi mulej tal-qomt. Grazzi mulej tan-nifs. Grazzi mulej tal-ġurnata oħra. Grazzi mulej tal-ikel. Grazzi mulej li ma pastor taf kemm għandi kontijiet. Grazzi mulej li għandi s-saħħa biex imur naħdem. Sewwa? Għax qed nikri, grazzi mulej. Darba xi ħadd kien smajtu jitkellem fuq hekk għal ħafna jgergru għax jaħdmu u għax għandhom il-konti ġiħalsu. Irringrazzja lill-Alla li għandek saħħa biex tmur taħdem. Irringrazzja lill-Alla li għandek saħħa biex tmur taħdem. Li taħdem hija barka. L-Iskrittura tgħidlek min ma jaħdemx laqqas għandu dritt jiekol. U għal dawk li forsi qed isimgħu dal-messaġġ u din hawnhekk tgħidli passa jiena nfin nfittex job biex ma nista' nsib imkien. Aħdem mhux bil-flus għal flus, aħdem biex tgħin il-ħaddieħor, tgħin kunċett, tgħin missjoni, tgħin moviment. Għal xi wħud, pereżempju, mhux ewwel darba aħna jkollna hawnhekk nies li jitolbuna l-għajnuna. U meta narhom mażżanin ma jagħmlu xejn, tibboderjani. Allura ngħidilhom ejja metti dejk, ejja naddaf. Ejja aħsel. Ejja għejn. Almenu jekk qed ngħinuk finanzjarment. Turix li int għażin. Uri gratitudni. Mhux ħanħallsek. Mhux ħanħallsuk. Uri gratitudni qed ngħinuk. Issa mhux għax nifqu ngħinuk tieqaf tagħmel. Għax diġà dak li inti tagħmlu bi gratitudni dak il-gaffarijiet kbar li Alla diġà għamel għalik. Aħwa, għal-Kristjani qed ngħidi. Għal dawk kollha diġà salvati, tagħmel x'tagħmel qatt m'għandek ħadħallsu lura lil dejjem ħadd tispiċċa bid-dejn. Amen. Issa grazzi mulej id-dejn ħallsu kollu Ġesu. Imma per argumento tafu. Aħna ma nistgħu qatt inħallsu l-Alla x'għamel magħna. Imma nistgħu nuru gratitudni, nistgħu nirringrazzjawh ta' x'għamel magħna, x'għamel għalina kontinwament min jaf kemm ħalisna din is-sena minn imwiet, minn disgrazzi, minn mart. Halleluja, għadna kif smajna testimonjanza dak il-brother. Qabdidhom il-COVID, għaw min ma qabditux, għaw min qabditu u tafatu d-dinja l-oħra. Allura kemm għandek tirringrazzja Allek qabditek xi marda u wara ftit qom fuq sajku terġa' tmur għax-xogħol u terġa' tirringrazzja lill-Alla terġa' taħdem terġa' titfaħru. Halleluja. Amen. Jiena u inti għandna nkunu poplu ta' ringrazzjament. Dik hija l-missjoni tiegħi, dik żgur naf li Alla jrida minni. Issek irid imur l-Afrika, ċ-Ċina jew il-Ġapan jew għawdex ma nafx. Irid nisma' minn Alla fuq dik. Imma li rrid nirringrazzja m'għandix għalfejn nitlob il-Alla biex jagħtini xi viżjoni jew xi kelma speċjali. Amen? Naf li Alla rrida tiegħu hija li nirringrazzjah. Amen. U inti għandek xi xiex tirringrazzjah, int m'għandekx xi xiex tirringrazzjah. Int daqshekk għami mimli bik innifsek li laqqas taf għal xiex għandek tirringrazzjah. Qed tieħu nifs. Tirringrazzjah. Qed għandek vista biex tara. Irringrazzjah. Għandek widnej biex tisma'. Irringrazzjah. Għandek fom biex l-ikel tomodu jinżel fl-istonku. Irringrazzjah. Biex inti tkun taf kemm għandek tirringrazzjah daw l-affarijiet, mhux sib il min m'għandhomx daw l-affarijiet. Anka pereżempju xi kultant, pereżempju jiena naf il xi ħadd l-Amerika kont intqajt magħhom li ma jitomu xejn jiklu biex jgħixu biss, ma jitomux. Immaġina li kieku inti dik ineħħilek, l-għadu jisraqilek. Tikol, imma tikol bil-forsa x'ma temux li kell. Tirringrazzjah li inti mhux tal-li tikol biex tgħix manka tista' tgawdiħu tu pjaċir, you enjoy the food. U tilaq xuftejk u tilaq il-furketta u tilaq is-sakkina. Alla ma kellux għalfejn dik it-toma, seta kien jgħidlek cool, ħadejx. Imma aħna niklu u norku zaqna u minn kemm kien tajjeb. Praise God. Irringrazzjah. Taf xemm tal xiex nirringrazzjaw il-mulej. Nintaqgħu hawnhekk. Aħna l-Kristjani ġewwa Malta u pajjiżni bħal Malta. Għandna nirringrazzjaw il-Alla li għandna l-libertà nixxierku nintaqgħu. Nfaħru lill-Alla. Għaw Kristjani jibżgħu joħorġu mill-bibta barra ġo pajjiżi mhux il-bot minna. Għax jekk jarawhom jitolbu flimkien. Jaddulhom ħajjithom jew joqtluhom ma hemmhekk kon spot. U qabli huma tirringrazzjaw il-Alla li għandhom Bibja u aħna tingergru għax jinnaf għax kien hemm isħana llum, għax kien hemm qalbart, għax kien hemm naqkessa, kien hemm naqarih.
tgergir xaħwa. The mark of a mature, transformed believer is a heart of gratitude. Il-qalb ta' wieħed li vera huwa trasformat fi Kristu hija qalb ta' gratitudni. Illum ħanet qarbnu. Intom l-aħwa li tissegwu fuq YouTube, televiżjoni. Tistgħu titqarbnu fi djarkom. Taqbdu l-ħobs, taqbdu jew ta' tzambit, jew kalċi, jew frott ta' dilja. U tista' tbirku tqazzu fi sem Ġesu Kristu tagħmel it-talba li hemm miktuba fl-ewwel Korintin kapitlu 11 minn vers 23 sa 28. Ejda u tlob ikkonsagra l-ħobs u l-imbit u l-kalċi. Għaddisom fi sem Ġesu Kristu bħalma tgħid fl-ewwel Timotju 4 vers 4 sa 6. Tgħidlek bit-talb jiġi konsagratu bl-Ispirtu bit-talb tagħna. Halleluja, ismawni. Mela, Hebrews, Lut kapitlu 13, malajn marwen. Lut 13. Jina u inti qatt m'għandu joħroġ gergir minn fomna. Laqqas darba. Isma' Lut 13 vers 15, ara xi tajn. B'Ġesu mela ejjew nofru f'kull ħin, f'kull minuta, f'kull sija. Lill-Alla sagrifiċċju ta' tifħir, sagrifiċċju ta' ringrazzjament, ġifieri l-kelma ta' xiftejna li tisqarrismu. Taf li inti fit-Testament il-Qadim, taf ma' dawk li intom għaddejtu mit-Testament il-Qadim jew smajtu messaġġi fuq it-Testament il-Qadim. Taf li Alla kien ordna diversi sagrifiċċji u offerti. Taf li waħda minnhom kienet l-offerta ta' is-sagrifiċċju tat-tifħir u ringrazzjament. Jiġifieri minn bosta sagrifiċċji li Alla għallhom biex jagħmlu, waħda minnhom kellha tkun the sacrifice for thanksgiving. Is-sagrifiċċju ta' ringrazzjament. Infatti ma kien jeżisti l-ebda tip ta' kult jew servizz fit-tempju fejn ma jkunx hemm ringrazzjament. Min jaf kemm intaqgħu flimkien u forsi ġieli xxirikna u forsi ġieli ntqajna u ninsew. Ida kollu qed ingawduh b'mertu ta' Sidna Ġesu Kristu u nirringrazzjah. Illum qed nispiċċaw s-sena tal-kalendarju oħra 2022 u ftit minuti oħra nidħlu għal sena ġdida. Ħanoħorġu din is-sena b'ringrazzjament. U ħanidħlu sena ġdida b'ringrazzjament. Halleluja, grazzi Ġesu. Glorja lilek Abba Messier. Fil-ktib ta' Luqa, kapitlu 17 marru hemmhekk, skrittura, passaġġ li kollha kemm minnkom midħla tiegħu żgur, Luqa 17 min vers 11 l-istorja ta' il-lebrużi. Ġew fuq Ġesu ħenna l-jom. Vers 14. U Ġesu għallilhom kif rom għallilhom morru uru rwieħkom il-qassisin u ġara li huma u sejrin fiqhom il-marda tagħhom. Wieħed minnhom kif raruħu fejja raġa lura wieħed minn 10. Raġa lura jgħajjad u jfaħħar lill-Alla. Nixtieħed wiċċu fl-art f'riġlej Ġesu u radlu ħajr irringrazzjah. Minn 10. Jiġifieri 10% biss jiġu lura jirringrazzjaw lill-Alla. Inxteħed f'wiċċu fl-art f'riġlej Ġesu u radlu ħajr irringrazzjah. U dan kien Samaritan, jiġifieri laqas kien Kristjan. U Ġesu qabad u qal, mhux 10 fiqu minn lebra. Fejn huma d-disa l-oħra? Ismawni jaħwa. Tafx tallimni dilili li Alla jippretendi li nirringrazzjah. Alla qed jistenna. Int Malti wawċi, Nisrani, Kattolku, Protestant, Ortodoss, Evangeliku. Taf li Alla jistenna li inti tirringrazzjah. Ġesu kienet jistenna li jiġu jirringrazzjaw. Però ħanejlek xiġri ma' dawk li jiġu jirringrazzjaw. Jisidaw id-disa fiqu mill-lebra. Issa fit-Testament il-Qadim, profetikament mhux ħadħol fiha, l-lebra hija sinonima mal-gburija. Għaw ħafna Kristjani għandhom bżonn fiqu mill-lebra. Però waħda mod kif toqtol dik il-lebra hija biex tumilja ruħek tirringrazzja lill-Alla. Grazzi mulej ta' kemm inti. Għaliex għax meta ngerger taf jirrifletti fija gburija.
Ma meta nirringrazzja lil Alla. Ta' irċivejt 2 minn 10. Grazzi l-mulej. Irċivejt 1 minn 2. Grazzi l-mulej. Pero ħanilkom xi ħaġa li ġara lil dal-wieħed iġi lura ringrazzja lil Alla. Il-mulej jgħidlu. Ġesu kienet jistennieh jiġi lura biex jirringrazzjah. U vers 18. Meta kien hemm ħadd minnhom li raġa lura biex jagħti glorja l-Alla li f'dan il-barrani. Imbagħad qallu mur il-fidi tiegħek issa ma qalklux salvatek. Sorry, ma qalklux fejqitek. Qalklu issa l-fidi tiegħek il-fatt li inti ġejt lura. Issib u tagħmel il-ħin tirringrazzjani. Min jaf kabaw nies jgħid nies fiqu River of Love. Nies inħelsu River of Love. Miraklu letteralment ħajjithom ġiet skansata mill-qabar. Taf xi jgħidu li l-lum il-ġurnata biżi. Biżi! Ġifieri laqqas għamilt ħin biex terġa' lura tirringrazzja lil mulej. Irringrazzjajtu f'qalbi ta' qabli dak id-disa l-istess qalu. Grazzi mulej, ħankompli xogħli. Imma inti meta kellek bżonn il-miraklu il-fejqan u l-ħelsin ma mhux tirringrazzja f'qalbek, mort fejn taf li ħaderġi fil-miraklu il-fejqan u l-ħelsin. Taf li Ġesu irida l-ġemma. Taf li Ġesu bena l-Knisja mhux Gordon John Manxie. Taf li Ġesu jridek in Kristjan li inti mimli bil-gburija u għadek tixrek bejnek u bejt television u God TV u Daystar u whatever. Waħdek. Taf x'inhi dak quddiem Alla. Għax weġġawni. Welcome to the club. U ħanejlek revelazzjoni. Jekk tmukallik innifsek ma tweġġax iktar. U laqqas jekk tweġġa. Weġġaħ, tant il-sidna Ġesu. Oh, by the way, jina wint weġġajnieh. Jina wint weġġajnieh. U għadna min jaf kemm darba weġġaw kull jum. Imma dak il-wieħed li ġi lura u dawn issa ħad indifħadha mad-differenza bejnkom jekk inti wieħed minn dawk it-10% jew wieħed minn dawk il-90%. Irċivejt fejqan, imma xejn ma nbidel fik. Imma wieħed irċeva fejqan u ħajtu ġiet trasformata. Jekk aħna River of Love, 10% biss li jiġu River of Love minn dawk li ġew taw ħajthom il-mulej raw mirakli raw ħelsin raw fejqa. Illallu kemm il-elf minn barra. Elufa waħda. U knejjes oħra u komunitajiet oħra. Fejn inti? Busy ju biex tirringrazzja lil Alla. Dak il-persuna li ġi lura, il-Bibja tgħidlek mhux biss fiq issa. Ġie magħmul sħiħ. Bl-Ingliż he was made whole. Issa ġifieri once li inti fiqt doqt il-mulej u ġejt lura tirringrazzjah issa ma jonqsok xejn iktar. Halleluja. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Inti tkun wieħed minn dawk it-10%, hawn xi ħadd jixtieq ikun wieħed minn dawk it-10%. Jiena ħankun wieħed minn dawk it-10%. 10% ġifieri dak mhux li biss jiena ġejt infejja għax rajt grazzja u komplejt bħajti. Le rajt grazzja u tajtu ħajti lil mulej u issa xina ta' Kristu issa ma jonqosni xejn. Għax issa mhux ġejt infejja biss mill-marda, issa minn kollox fiqt. Kull saħta tkissret, kull mamul telaq, kull problema ġiet eradikata minn ħajti. Għadni niffaċċja problemi u challenges iva, imma la Ġesu miegħi xejn mu ħajrnexxi kontra tiegħi. Halleluja, glorja lil mulej. Amen. Il-bniedem li juri ringrazzjament. One, qatt ma jitlaq mir-ridet Alla. Wow. Il-bniedem li juri ringrazzjament qatt ma toħroġ mir-ridet Alla. Il-bniedem li juri ringrazzjament juri l-qalb umli u l-kondizzjoni ta' qalbu quddiem Alla. Il-bniedem li jgħix b'ħajja ta' ringrazzjament jgħix ħajja ta' breakthrough. Titlob, tirċievi u tirringrazzja. Filippin kapitlu 4 vers 6. Fit
fil-talb tagħkom kollu, fil-petizzjonijiet tagħkom kollha u fil-interċessjoni tagħkom, dak kollu għandkom bżonn għajdulu lil mulej. Imma b'ringrazzjament. U l-paċi tagħkom, bil-paċi talla, il-xalom talla, tkun dejjem magħkom. Qatt ma jonqsok xejn. Qatt ma jonqsok xejn. Għanedek, xaħat dil-ġimma rajt xi video li bdew jikkritikaw għal xi ministru talla partikolari għax għamel ktib partikolari għax għalli il-ħajja l-aħjar ħajja li għandu għalik, tista' tibda minna għalla. Ver, nemmel li għalla l-aħjar li għandu għalik, tista' tibda minna. Mela għal xejn nemmlux għal Ġesu Ġwanni 10 vers 10, jina ġej biex intom ikolkom il-fejqan u l-komplimenti provaw tamluha. Jina xilkom. Jew jina ġej biex intikom il-ħajja u l-ħajja tfur. Tit il-ħajja tfur. Ejx ħajja ta' ringrazzjament. Ejx ħajja ta' ringrazzja dal-Alla dak li għandek u dak li m'għandekx għax tirringrazzjah ġej. It's on the way. Hallelujah. My miracle is on the way. Nħajlek il-bnidem li jgħix bil-fidi taf x'jagħmel jagħmel bħal Abram, il-missier il-fidi. Taf x'jagħmel Abram? Ħadkun missier. Għaxetta ent, nirċivija? Oh, halleluja, 25 sena, tista mux taqta qalbek anka wara 25 minuta, taħseb wara 25 sena. Tirringrazzja lil mulej li int missier. Avolja kollox jidher mejjed, but resurrection power is gonna be available. Amen? X'għamel Abram? Għax baqa jirringrazzja lil Alla 25 sena qabel ma kellu iben wieħed, għamel 25 sena jirringrazzja lil Alla li huwa missier. U għandu ħafna awlied. Xaħat minnkom għandkom bżonn miraklu ta' breakthrough. Your thanksgiving attitude is going to break through. L-attitudni ta' gratitudni, l-attitudni ta' ringrazzjament ħatamil li minn flok il-miraklu nirċifih sen oħra, ħan nirċifih pitada. Halleluja. Thanksgiving shortens the distance to your miracle. Ringrazzjament tqassar il-ħin tal-miraklu tiegħek. Amen? Lejla u xaħat lejla bej li passar għandi bżonn miraklu. Ġbajt nistenna. Halleluja. Ara ma tgħidlux il-mulej, ara ma tmux jitolbu xi ħaġa, ara ma tmux terġa' tgħidlu please Lord. Issa bdejlu thank you Lord. Għax la emmint li rċevejta semak, temmen li iva. Temmen li tajjelek bil-fidi, iva, mela sa xħad għamel, fejna, meta ġejja, ħaddum naqra, għadek taħsibha, iwajja, naħseb neżini. Iqaf, ibda ringrazzja lill-Alla, ibda ringrazzja li semek, ibda ringrazzja li Alla ma jikdibx, dak li wedek ħajamlu ħajseħ fil-ħajja tiegħek. Ibda ringrazzjah f'faħru. Grazzi Ġesu. Grazzi mulej anke jekk ma rajtix, anke jekk ma tagħmel sens. Grazzi mulej li ħajseħħu sir u dinja tiegħi, dinja mħalsa. Għandi l-fejqan huwa tiegħi, il-miraklu huwa tiegħi. Grazzi mulej taraħ, nirringrazzjak. U tara dak li kien qabliħu ħafna ħin ħajseħħ f'ħakkatajn. Amen. Amen. Isimgħuni aħwa. Ir-ringrazzjament hija l-atmosfera tal-ġenna. Inti taħseb anyone is asking God anything in heaven? But do you know what they're doing? Glory. Thank you. Praise you. Wonderful Savior. Nirringrazzjak. Grazzi mulej. Grazzi tas-salvazzjoni. Grazzi tas-salib. Grazzi tad-dem. Grazzi tal-tbatija. Grazzi għall-eternità. U xem fil-ġenna xjonqos? Xej. Fis-sema hekk ukoll fuq l-ard. Alleluja. Trid tikkrea atmosfera soprannaturali madwarek, trid tgħix taħt dik is-sema miftuħa, il-portal spiritwali li għedna, għex ħanija kontinwament ringrazzjament. U l-mument li titolbu xi ħaġa lill-Alla, emmen u ringrazzjah. Mhux emmen u tiċċekkja tgħid semani, is-sema kalla mhux trux. Irringrazzjah. Għaw xi ħadd li pastor jiena nixtieq inkun żgur li jinsalvat. Irrid nirringrazzjah ta' x'għamel miegħi il-mulej. U nibda nifoka fuq. Praise and worship team, please, come. Għaw xi ħadd li pastor illum l-ewwel darba f'ħajti nixtieq nagħti ħajt il-Ġesu u nibda ħajja ta' ringrazzjament ta' dak kollu li għamel għalija. Għaw xi ħadd tolli dejk. Għaw xi ħadd tolli dejk.
Għaw xaħat li inti l-ewwel darba l-lum tixtieq li l-Mulej jaħfillek dnubietek, tibda ħajja ġdida u tkun salvat u mulet minn ġdid, olli dejk, għaw xaħat tal-ewwel darba l-lum olli dejk. Anyone? Let's all stand, come on. Intom li taraw fuq YouTube u Facebook u televizjoni. Għal xaħat minnkom Alla tkellem, il-Mulej tkellem ma' xaħat minnkom żgur. U l-Mulej jgħidlek kif inti tista' tara l-miraklu jseħħ tiegħek fl-2023 u f'24 u 25 u sakemm il-Mulej żommok ħaj u jsejħlek għal miegħu. Ekkaw xi ħadd illum jekk inti dal-persuna u tibda ħajja ta' ringrazzjament, tidduq il-Alla t-tubija tal-Mulej. Lest li tpoġġi l-fidi tiegħek f'Ġesu. Lest il-fidi tiegħek f'Ġesu. Ismawni għawa. Jekk bħassa tiġi nida naħsib, tiftakru meta Ġesu kien qudiem sitwazzjoni totalment impossibbli. Tafx kien jisimha? Lazzru jinten. Xut minnkom għandkom sitwazzjoni tinten. U tidher impossibbli. Taf kif ħareġ għal-Mulej di? Grazzi missier. Li inti dejjem tismani. Wow. Wow. Grazzi Mulej, l-kontijiet tiegħi kollha mħallsa. Grazzi Mulej għaddis li d-dar tiegħi mħallsa. Le minix ħan għamel omri ta' nħallas id-dejn. Grazzi Mulej li d-dejn tiegħi huwa kollu mħallas. Kif u kome, grazzi Ġesu li mħallas. Grazzi Mulej li l-karozza tiegħi hija mħallsa. Grazzi Mulej li l-marda hija nfejqa. Grazzi li nfejjaq minn din il-marda. Grazzi li l-qawwa tiegħek qed taħdem fija u l-fejqan tiegħek qed jgħaddi minn ġo ġismi minn kull erja u kull vinna u legament li hemm ġo ġismi. Nirringrazzjak Mulej, nfaħrek Mulej. Wow! U l-għada fil-għodu tqum. Ara nista' nibbaxxa issa. Ara ma stajx nibbaxxa. U l-Ispiritu Santu jnebħek jgħidlek. Il-bira inti għamilt a speedy recovery għax għagġilt il-ħin il-moment li bdejt ringrazzja. Ejni d talba warajja minn qalbkom. Inti li tarat YouTube, Facebook, televizjoni ejdi talba warajja minn qalbek ejlu. Missi għaddis. Nirringrazzjak. Kulħad jitlob warajja. Missi għaddis. M'għandix fom biżejjed biex nirringrazzjak, infatti, ta' dak li inta għamilt għalija. Mhux biss mitt għalija fuq is-salib, xerri demmek għalija, imma li inti Alla tal-univers kreatur iċċekkint u sir tarbija. Int l-Alla li ma jonqsok xejn daqqa waħda ġejt tiddependi fuq żewġ minn bnedmin tiddependi fuq kollox. Mulej dan il-kobor u għawisq għalija, għal-moħħi, għal-ħsibijieti. Illum numilja ruħi qudiemek Mulej. Aħfilli l-ewwel qabel kollox ta' kemm il-darba gergiert. Minflok irringrazzjajtek. Għandi għal xiex nirringrazzjak Mulej. Għandi ħafna xiex nirringrazzjak. Ħafna. Il-fatt li inti l-lum toffri li s-salvazzjoni bxejn bil-grazzja tiegħek biss. Għandi ħafna xiex nirringrazzjak dik biss. U f'din is-sena nixtieq nibda nispiċċa din is-sena u nibda s-sena ġdida b'attitudni ta' gratitudni, b'attitudni ta' ringrazzjament. Grazzi Abba Missier. Nirringrazzjak li inti qed tismani issa stess. L-Alla tal-univers qed jisma' lili. Wow! Ġesu, aħfil li d-nubieti, aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. Salvani Mulej. Għatini qalb grata, qalb ġdida, qalb ta' tifħir. Għamilni persuna ta' ringrazzjament u tifħir kif tixtieq u kif jixaqlek. Illum b'qalbi kollha nemmen u dikjara li Ġesu għal ben tal-ħaj. U li Ġesu Alla nnifsu sar bniedem, iċċekken, tneżżam il-glorja tiegħu temporanjament biex jieħu fuqu dak li kien ħaqlili, il-mar tiegħi, id-dnub tiegħi, il-kundanna tiegħi. U nemmen illum jien Ġesu li int fuq is-salib ħallast totalment għas-salvazzjoni tiegħi. Għad-nubiet kollha tiegħi.
U qomt mill-imwiet u rxuxtajt bil-qawwa tal-missier tal-Ispiritu Santu. Qomt mill-imwiet Ġesu. U llum inti ħaj. U għatħabbat fuq il-bib ta' qalbi. Illum ngħidlek idħol Ġesu. Idħol f'ħajti. Kun inti s-sit tiegħi. U s-salvatur tiegħi mulej. Salvani. U millum il-qoddim irrid ngħix ħajja ta' ringrazzjament, ta' gratitudni. Nħobbok mulej, imma nħobbok għax tħobbni jint. Ningrazzjak li ħfirt li d-nubieti kollha u li permess tal-grazzja tiegħek int salvajtni. Dan nemnu, mhux minn rajja, mhux bis-saħħa tiegħi, ma bis-saħħa tiegħek int salvajtni. U millum il-qudiem ngħix ħajja ta' ringrazzjament. Ma rridx ingerger. Irid inkun persuna grata. Ekk jisħolok Abba Missier. Min qalbi ngħidlek dan. Missier f'isem Ġesu Kristu. Għal glorja tiegħek. Amen. Jekk kien dik it-talba llum għall-ewwel darba minn qalbek, ħajtek ħad tiġi trasformata. Issa, mhux biss fiq, mhux biss salva, kun trasformat. Ejja lejl mulej. B'ġismek, moħħok u b'qalbek kollha, ejja naqat magħna ġol familja River of Love, kull nhar ta' erba' u nhar ta' sitt fis-seba' ta' filgħoxija. U fil-ħatta fil-għodu fl-10. Ejja irringrazzjah. Ġemma ta' ringrazzjament, servizz ta' ringrazzjament, kuljum. Irringrazzjah. Meta nitqarbnu fl-imkien bħalma ħanamlu lejla. Hija l-mejda ta' ringrazzjament, Ewkaristija. Nirringrazzjah. Għaliex nirringrazzjah? X'għandu bżonn Alla lilek minn għandi u minn għandi? Xejn. Ħlief issa nirringrazzjaw. Ta' dak kollu li tagħna b'xejn b'mertu ta' Ibnu Ġesu. Narawkom, nawguralkom sena mimlija ġid, ena, saħħa u minn qalbi nixtieqilkom ikolkom il-ġuħu laġġ vera f'qalbek għal-mulej. Ħalli mhux biss tfiq minn marde u minn xi ħaġa, imma ħajtek tiġi trasformata. Għalhekk ġi Ġesu. U dan jixraqlu. Il-paċi magħkom. God bless you. YouTube, Facebook.